Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo elenka l-vantaġġi li pajjiżna qed jikseb permezz tal-ftehim ta' marketing lill-Awtorità għat-Turiżmu firmat mal-Giro d'Italja. Din it-tiġrija annwali tar-roti ssir madwar l-Italja kollha u hija meqjusa bħala waħda mill-aktar kompetizzjonijiet importanti fis-settur taċ-ċikliżmu. Fit-tweġiba għall-interpellanza parlamentari, il-Ministru Bartolo qal li l-valur tal-ftehim huwa ta' 230,000 euro u b'dawn il-flus qed jintlaħqu mal-65 miljun ruħ meta wieħed iqis biss il-mezz tat-televiżjoni. Għal dan l-avveniment, il-marka Visit Malta qed tikseb promozzjoni estensiva matul it-tappi kollha tal-Giro. Din il-promozzjoni tinkludi reklamar tal-Visit Malta fil-forma ta' arkata fil-pont ta' 35 km tat-tellieqa, strixxuni vertikali bir-reklam ta' Visit Malta fis-6, fis-7, fit-8 u fid-9 km tat-tellieqa, 90 metru ta' strixxuni ta' reklamar tul it-tiġrija u 24 metru ta' tabelli mwaħħlin ħdejn il-finish line tat-tellieqa, kif ukoll gazebo fil-bidu u fl-aħħar ta' kull tellieqa minn fejn jitqassam il-materjal promozzjonali ta' Malta. Fil-waqt li fakkar li l-Italja hija suq importanti ħafna minn fejn jiġi t-turiżmu lejn Malta, il-Ministru Bartolo osserva li dawn it-tappi tal-Giro d'Italja qed jiġu trasmessi b'mod dirett mit-televiżjoni Taljana Rai u mill-Eurosport. Barra minn hekk jingħataw live feeds lil madwar 200 stazzjon televiżiv ieħor madwar id-dinja. Din il-kopertura wasmat li tlaħaq udjenza ta' madwar 65 miljun ruħ matul il-112 siegħa ta' trasmissjoni. Apparti dan qed isir ukoll promozzjoni diġitali fuq diversi pjattaformi tal-medja soċjali fosthom Facebook, TikTok u Instagram, fuq il-website tal-Giro, fil-Gazzetta dello Sport u fuq Tutto Bici. Il-Visit Malta qed tingħata wkoll promozzjoni fuq il-medja stampata fosthom ir-rivisti prominenti Bell Italja u Sport Week.